Ir-raġel miżmum mill-pulizija brabta mal-attakk bl-aċtu fil-Marsa ġie identifikat bħala Noel Calleja, l-istess raġel li f'Settembru tal-2012 attakka lill-istess mara fiż-żona ta' Farzina f'Ħalqormi u wara li jagħmel 14 siegħa maħrub kien qatt ta' 5 sigħat jeddet illi se jaqbes minn fuq popress ta' dar privata. Rapporti qed jindikaw li l-vittma hi Jacqueline De Pasquale li għandha 50 sena. Iż-żewġ persuni kellhom argument jaħraq fi trejqet iżward il-Marsa kien hawn li Calleja allegatament attakka lil mara b'turnavit u għadbilha xi jaċtu. Il-kundizzjoni tal-mara hija waħda serja imma stabbli. Dwar dan il-każ għaddejja inkjesta mill-Maġistrat Doreen Clark. Wieħed irid jirrimarka li anke De Pasquale fil-passat riċenti xelfet dufreha mal-ġustizzja. Dan meta fl-2015 ingħatat sentenza ta' 15-il xahar ħabs meta instabet ħatja illi fl-2009 meta kienet infermiera daħlet droga fil-ħabs.